F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minna ftit ser jibda prime time tal-lejla, ħaniftaħ il-weekend flimkien ma' Abigail Brown, l-arti tal-ispettaklu, il-kant, mużika huma passjonijiet li kibret fihom Abigail għax fil-fatt tiġi tifla tal-maestro Joe Brown. Abigail min jafa jiddeskrivija bħala assertiva, dedikata u kreattiva. Abigail hija għalliema tal-arti tal-ispettaklu. Fil-fatt tallem 300 student. Hija wkoll tija ta' 5 nepotijiet ta' fisimhom kollha bl-amment mhux in-nepotijiet imma 300 student. Lejla rrid inkun naf x'tattika tuża biex titgħallem 300 isem bl-amment. Minn hawn ftit ieħor niltaqgħu m'Abigail għax prime time ħajibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering. Nilqakom għal prime time, aħna kif tistgħu tinnotaw uffiċjalment ftaħna l-istaġun tal-miliet. Din il-ġimgħa x'issa la bdejna Deċembru il-countdown beda għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-miliet biex niċċelebraw l-ewwel tas-sena u fuq kollox niċċelebraw wieħed mill-isbaħ staġuni tas-sena, il-festi tal-miliet. Intom x'għamiltu ftaħtu l-istaġun kmieni din is-sena bħalna armajtu jew nkellatkom qegħdin taħsbuha meta ħatarmaw. Isma' beda Deċembru tħallux għall-aħħar. Nilqakom għal prime time ħaniftaħ il-weekend flimkien ma' Abigail Brown. Hello Abigail. Hello. Kif int? All right. Il-weekend tajjeb? Ilek ukoll. Il-qajtek waħda mid-diski favoriti. Li sbaħ waħda li. Iġifieri inti fan ta' Take That. Kbira. U meta kont tiżgħar meta nfirdu kif ħatta l-aħbar? Ifhem, ħatta naqbi kbira. Kont għadni żgħira tu bife. Illum il-ġurnata napprezzhom ħafna imma. Imma ifhem il-mużika tagħhom immaturat ħafna wkoll. Tista' takkomoda ruħek jien ħanuħu posti wara t-typewriter Abigail. Ħanniżżel il-banketta x'qed naqrolja, tradizzjoni ta' prime time, ikolli bżonn id-dettalji. Isem kun jom? Abigail Brown. Abigail Brown. Data ta' twelid? 10 ta' Wissu. F'San Lawrenz. 1982. Ġifieri inti Leo tiġi? Leo. Jgħidu li huma nisa passjonali, solari u tara som jibsa. Ma mhux daqshekk rasi jibsa. Fejn bżonn? Fejn bżonn iva. Fejn inti mwilda Eb? St. Luke's, Pieta, ovvjament. Residenti? Bormla. Bormla. Professjoni? Allema. Allema. Abigail, intom l-allema tal-mużika, arti tal-ispettaklu, kant, titħlu fl-istaġun tal-miliet? Ħafna kmien. Kmien, ju. Meta tibda tal-limhom il-kanzunetti tal-miliet li tfal? Jiena bdejt f'Ottubru. Ġifieri kienet għadha sħana. Kienet għadha sħana u kienu għadhom qed jaħsbu għal affarijiet oħra li kienu għadhom ġejjin u jgħidu li diġà. Kemm għandek studenti, Abigail? Qisu xi 300 bejn u ieħor. U vera li taf l-ismijiet tagħhom kollha? Kollha. X'teknika tuża biex titgħallem 300 isem? Fil-bidu kienet jibsa, fil-bidu domt biex drajt, imma mbagħad wansi tibda tidra l-ismijiet, huma l-ġodda biss li xorta ta' wara 3 xhur nkun drajthom ukoll. Kemm ilek għallima Eb? 15-il sena. U kemm għandhom żmien l-istudenti li tgħallem? Jibdew minn 4 snin sa jisu 12-il sena, imma mbagħad nagħllem iktar sa 16. Iġbri wis probabbli għandek hekk studenti li llum il-ġurnata adulti. Ukoll mela, għandi hekk studenti li jgħallmu miegħi llum il-ġurnata. U ġieli ġratlek li tiltaqa' ma' studenti li ma tarafhomx issa ovvjament daqskemm kibru. Tiġri wkoll, għax inti mbagħad once li jibdew jgħaddi żmien it-tfal jinbidlu ovvjament, allura mhux dejjem narfu. Eb, il-mużika, l-arti tal-ispettaklu, kant, kibirt fihom u grazzi għal papa. Meta kont żgħira. Kif tirrakkonta tfulija tiegħek? Tiġri ma' Joe Brown? Aħna minn dejjem fil-mużika, għax jiena apart il-papa nannu wkoll
Hunnannu jdoq ġifieri il-familja Brown biex niftehmu hija kollha mużikali. Allura dejjem b'xi mod jew ieħor trid ma tridx tkun fiha. Isma' kif tirrakkuntaħ il-papa d-dar? Għax aħna ovvjament dejjem naraw ħidoq, dejjem naraw ħemexxej xi band jew l-orkestra, kif inhu d-dar? Il-papa dejjem maqful jagħmel il-mużika, propjament jibda xi tlieta ta' filgħodu. Kont se ngħidlek jien wasalli għall-widnejja l-mistaġ minn kemm kmieni. Ħafna. Veru? Ħafna. Jibda xi tlieta ta' filgħodu u inti tkun rieda u tibda tisma' l-mużika minn taħt għaddejja għalkemm kull imkien suppost soundproofed xorta. U ngħidulu hu paċenzja. Kemm qegħdin aħu intom hebb? Jiena u oħti. Amy. Amy, kbar minnek jew iżgħar? Iżgħar. Iżgħar. Il-papa qal li Amy meta kontu tfal kienet il-Captain Trouble. Eżatt. Mistaġ minn kemm kienet tinbxek lilek. Ħafna. X'kont tagħmel? Jiena kont vera nistaportija, imma mbagħad once li jgħaddi ftit żmien u mbagħad once li jitlali il-lejo jibda joħroġ. Isma' bissa li kbirt. Dek kapaċi tistaporta ħafna jew taqbiżlek iktar malaj? Le xorta għadni ta' nistaporti ħafna. Fil-fatt ngħidulhom imbagħad minn nofs meta jitlali. Għax la darba tesplodi. Daqshekk, għax imbagħad ma nibqax nara dik li jiġrili. Colors of Benetton. Bla dubju waħda mill-iktar produzzjoni impenjattivi ta' dis-sena tiegħek kienet Żeza tal-Flagship. Żeza. Meta bdejtu it-tellet f'Ottubru. It-tellet f'Ottubru. U meta bdejtu tippreparaw għaliha? Ara, bdejna nitkellmu fi frar qisu. Għamilna l-auditions u kollox. Intażel il-cast u f'Lulju bdejna r-rehearsals. Ġifieri mill-Lulju s-Ottubru, gas down ovvjament. Kemm il-wirja kellkom? Kenna xi 7 wirijiet. Nimmaġan il-produzzjoni bħal Żeza tal-Flagship, la darba tispiċċa. Naħseb parti minnek tkun hekk kuntent li ħadd istrieħ, però mbagħad parti oħra issiru iskom familja. Fil-fatt għajna maqudin anka sissa nirċivu l-messaġġi għandna ċett partikolari u nibqgħu nibgħatu x'kultant lemmulaw. Għax kemm iddum taħdem flimkien tiġi qisek anka kuljum tintaqa' rehearsals jgħid ħafna ħin, ġifieri int ma tmux għal sija. Ma nagħmlu xi 3 sigħat. Tipikament kollegi u tax-xogħol. Eżatt. U tiskopri nies ġodda wkoll f'dawn l-affarijiet għax inti jkun hemm nies li qatt ma tqajt magħhom qabel. Kellek iċ-ċans terġa' taħdem it-Teatru Manuel? Eżatt. Għandu post speċjali ħafna f'qalbek it-Teatru Manuel. Il-Teatru Manuel sabiħ ħafna huwa t-Teatru Nazzjonali tagħna u kull darba li ħdim fih dejjem ħdim f'ambitu differenti imma. U sabiħ li dejjem. F'liema sens imma ambitu differenti. Pereżempju darba daqqejt fuq il-palk, darba pereżempju f'Żeza kont qiegħda f'waħda mill-galleriji kont edha backing vocalist u nejn l-atturi fejja kellhom. Ġifieri dejjem dort. Dejjem esperjenza differenti. L-irwoli tiegħi daru ħafna. Isma' jiena dejjem insaqsija din il-mistoqsija fuq it-Teatru Manuel għax peress li huwa teatru antik hemm ħafna stejjer li jiġru ċertu affarijiet sopranaturali. Tibża inti nibdew minn hemm? Le. U ġieli esperjenzajt xi ħaġa meta kont hemm li forsi tgħid daw. Darba kont qed nagħmlu produzzjoni oħra snin ilu u kien hemm mument li ġi bart kbir. U rajna waħda mill-kabin tixel u tinfeħ il-bib. Imma ma nafux kienet. Ara. U dik kienet diskursata kbira fi żmien Żeza wkoll. U x'għamiltu ma dakinhar li ġrat, bqajtu għaddejn? Le, tlaqna le. Waqaftu. Waqafna u tlaqna. Isma' b'suġġett kompletament differenti. Sħabek qaluli biex neqpa' ħbib miegħek ma nistax niċċajta miegħek bil-wirdin. Le. Tibża ħafna minnha. Oh man. Imma minn dejjem kont Le, ma kontx minn dejjem. Ma darba kelli esperjenza li waħlet waħda miegħi. U daqshekk. Imma minn dak it-tip li eżempju tkun diħla d-dara, toqtol u tidħol jew ma tidħolx? Ne, ma nidħolx. U jekk ma nsib il-ħadd joqtol li noqgħod fil-karozza jew mmurx nispil xi ħadd. Missierek qalli li darba kellek tmur għalih ix-xogħol. Eżatt. Xi ġara eżatt? Għax kelli wurdina mal-bib ta' barra. U x'għamilt? ċempiltlu. Għetlu vejqet, għalli jena d-nixxol, għalli ħanitlaq da, għetlu ħaniġi, għax ma kienx bil-karozza, kien ġej bil-dajsa, bil-ferri, għetlu ħaniġi għalli kissa, għetlu xmux diħla d-darjen. U x'għamiltu xi mortu lura? Ma sibtix imma. Telqet lemmu.
Abigail, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Grazzi inti. Nawguralek il-festa tajba x'il-ġimgħa d-deħlkom il-festa. Grazzi, iva, daqs, Ġvera, daf li ovvjament hija xi ħaġa vera l-qalbek. Nawguralek il-miliet mill-aqwa, ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal kun. Għalik għandna numru ta' prodotti kun li jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur jirnexxielek tikkrea dik it-toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal Yogiti. Ta' kull filgħaxija ser tibda tiftakar fina ħadd titlaq minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin m'hemm xejn nisbaħ f'dan iż-żmien tas-sena milli talaq il-ġurnata flimkien ma' Yogiti. Kif ukoll grazzi għal Nemnem xemma magħmulin blidejn, kull filgħaxija kull meta ħadd din ix-xemma ħatimla l-kamra kull imkien raħat fuq u ħadd terġa' tiftakar fina. Grazzi ħafna. Grazzi u l-kumplament tas-serata tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom iqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami pariri kummerċjali kif niġu lura ħajkompli prime time u għandha informazzjoni importanti għalikom kif niġu lura ġifri iqgħu hemm. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. If you're after tender, crispy chicken or velvety mashed potatoes, fluffy pancakes or airy soft cakes, Schardinger buttermilk is what you need. With a low-fat content, Schardinger buttermilk will enhance the flavor and improve the texture of your food. Schardinger buttermilk. There's more to love at Matalan. Event made perfect with Camilleri Catering. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżeris prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopom mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u litteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopom mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopop friski u mimma. Soup so good, everybody wants some. St Thomas Hospital is the newest and one of the most advanced hospitals in Malta, equipped with cutting-edge technology and state-of-the-art equipment. Our 3 operating theatres, radiology department, inpatient and outpatient services are here to take care of you. This is St Thomas Hospital. L-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma imbarkat fuq kampanja edukattiva dwar l-effiċjenza fl-enerġija bil-għan li tinforma u tfakkar lil pubbliku bil-bidliet żgħar li wieħed jista' jagħmel fil-ħajja tiegħu ta' kuljum u li għandhom waslu għal konsum iktar responsabbli. Jekk kulħadd jagħmel bidliet sempliċi fil-ħajja tiegħu, tista' ssir id-differenza. Wieħed jista' jsib iktar informazzjoni dwar dawn il-pariri jew kif jista' jibbukja house visits f'daru b'xejn billi jżur is-sit energyefficiencymalta.com. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. L-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma għandha lan li tinforma lil pubbliku kif ikun iktar effiċjenti fl-użu tal-ilma u l-enerġija fil-ħajja ta' kuljum.
partikolarment fid-dar. Għaldaqstant, fost numru ta' servizzi offruti sabiex tiżdied il-kuxjenza dwar dan, jiġi offrut servizz ta' house visits b'xejn, fejn l-uffiċjali tagħna jmorru fid-djar u jitkellmu ma' residenti dwar il-prattiċi tagħhom fejn għandu x'jaqsam mal-enerġija u l-ilma. Jiddiskutu jispjegaw il-kontijiet fil-waqt li jagħtu pariri speċifiċi ta' kif dik id-dar tista' tkun iktar effiċjenti. Minn barra dan, l-Aġenzija imbarkat fuq kampanja edukattiva dwar l-effiċjenza fl-enerġija bilan li tinforma u tfakkar lil pubbliku bil-bidliet żgħar li wieħed jista' jagħmel fil-ħajja tiegħu ta' kuljum u li għandhom iwasslu għal konsum iktar responsabbli. Din il-kampanja edukattiva qed wassal messaġġi u pariri dwar kif nistgħu nkunu iktar effiċjenti, bħal pereżempju li nitfu l-apparati elettroniċi minn mal-plakek meta mhux qed jintużaw minflok jitħallew fuq standby. Parir ieħor li qed jingħata permezz ta' din il-kampanja huwa li meta jkun se jinxtara xi apparat domestiku bħal water heater jew anke ktieli, jinxtara l-daqs adattat għal persuni li se jagħmlu użu minnu. Punt importanti dwar l-apparat domestiku fid-dar huwa sabiex ikun hemm użu responsabbli meta jintużaw washing machine u dishwashers fost l-oħrajn. Huwa importanti li dawn jintużaw meta jkunu mimlija u għalhekk ikunu ferm iktar effiċjenti minn meta jintużaw biex jinħasslu ftit oġġetti biss. Wieħed jista' jsib iktar informazzjoni dwar dawn il-pariri jew kif jista' jibbukja house visits f'daru b'xejn billi jużur is-sit energyefficiencymalta.com jew inkella ċempel fuq 2229 2575. Tinżawx li għadda s-sibt kif ukoll il-ħadd, aħna nkunu qegħdin hawnhekk biex nwaslulkom prime time. Nilagħbu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda ċans tagħkom li terbħu l-flus cash, mhix idea ħażina issa li wasal iż-żmien tax-shopping li jkollok naqra extra cash, jiġifieri rreġistra l-partiċipazzjoni tiegħek fuq in-numru 506100. Ismek kun jomok u l-età kull ma rridu nisimgħu minn għandek u mbagħad la darba nċemplulek fi 30 sekonda tina 5 risposti tajbin u l-jackpot fi flus cash ta' kontra 30 sekonda isir tiegħek. Żgur taqblu miegħi li fi żmien il-miliet waħda mill-iktar affarijiet sbieħ li nkunu nistgħu nuru l-minu l-iktar għażiż għalina kemm huma importanti għalina kif ukoll nuru l-apprezzament. U aħna flimkien ma' Kamilleri tal-Ħeluna għatna b'kompetizzjoni interessanti immirata għalikom u għal-kollega favorit tagħkom jew għal-kollega favorita tagħkom. Pratikament iridu nisimgħu minn għandkom b'ritratt tal-kollega favorita tagħkom u fil-fatt meta tibatunna ritratt tal-kollega favorita tagħkom tkun qegħdin fiċ-ċans li grazzi għal Kamilleri tal-Ħelu terbħu hamper. Hamper li jista' jkun jew tal-Ħelu jew inkella magħmul minn prodotti tal-ikel jiddependi xi fansja xi gost tal-iktar il-kollega tagħkom. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi llejla, ngħid grazzi lil Żara tal-li ħadu ħsieb il-bsuni, nixtieqilkom il-lejl it-tajjeb u l-weekend it-tajjeb. Niltaqgħu għada tinsewx. Ciao. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering. Prime time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.